L-assistenza medika lil pazjenti tal-kanċer qed tiżdied b'rata impressjonanti. Dan sostnieh il-President tar-Repubblika filmat li ħareġ fil-mitjum tiegħu bħala President tar-Repubblika ta' Malta. F'dan il-filmat Dr. Vella tkellem dwar il-ħidma tiegħu f'dawn l-ewwel xhur tal-Presidenza. Huwa spjega kif il-ħidma tal-Malta Community Chest Fund biss il-pazjenti morda bil-kanċer dejjem qed tikber. Iżda sostnel dan huwa possibbli biss grazzi għad donazzjonijiet. L-assistenza medika lill-pazjenti tal-kanċer sfortunatament qed tiżdied b'rata impressjonanti. Ta' kull sena il-Malta Community Chest Fund qed tkun f'pożizzjoni li ġġor dan il-pejs permezz ta' donazzjonijiet ġenerużi li jintom tagħtu ta' kull sena u għajnuna mingħand il-Gvern. Mingħajr dawn id-donazzjonijiet lill-fondazzjoni ma tistax tkompli l-ħidma tagħha biex tlaħħaq mad-domanda għal għajnuna li dejjem qiegħda tiżdied. Il-President tkellem ukoll dwar il-ħidma li qed issir b'rabta mar-riforma kostituzzjonali. Sostna li huwa jrid li dan il-proċess jitkompla bil-galbu bl-involviment tal-pubbliku kollu. Komplett ippresiedi l-Kumitat tar-Riforma Kostituzzjonali. Jgħat nimpenja ruħi li dal-proċess jitkompla bil-galbu meħtieġ. Ta' mhux proċess li se jsir mill-politiċi jew il-partiti biss wieħedhom. Għal dan il-għan dal-waqt se jitnieda sit elettroniku li se jservi ta' pjattaforma biex kull min għandu xi suġġeriment jew proposta jressaqha għal-konsiderazzjoni ta' dal-Kumitat. Dr. Vella semma wkoll il-kwistjoni tal-immigrazzjoni fil-Mediterran. Spjega li se biex tittaffa din il-problema għandha ssir ħidma fil-pajjiż tal-oriġini minn fejn ikunu ġejjin l-immigranti. Fuq bażi lokali il-President tala bħala aktar kuxjenza sabiex dawk li eventwalment jidħlu f'Malta ikunu jistgħu jiġu integrati mal-kumplament tas-soċjetà. Hawnhekk tkellem ukoll dwar ir-rispett reċiproku bejn il-poplu kollu Malti u lejn dak li jagħmilna Maltin. Jeħtieġ titqajjem iktar kuxjenza dwar l-integrazzjoni u l-aċċettazzjoni fil-konfront ta' kulturi, reliġjonijiet u razzizz differenti. Fid-diskors tal-ħatra tiegħi enfasizzajt fuq prinċipju ieħor importanti, l-għada nazzjonali. Jeħtieġ nirrispettaw iktar il-xulxin, sew fl-ambitu politiku kif ukoll fil-ħajja ta' kuljum. U rridu nuru rispett lejn il-sin tagħna, l-ambjent, l-istorja u l-kultura tagħna. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' 1 Play.